Kleofa Boħaġar, Kaj ta' 8 snin, qasmet l-esperjenza tagħha ma' bina fuq l-ispettru tal-awtiżmu u li f'Diċembru li għadda spiċċa fit-taqsima tal-kura intensiva minħabba aċċessjoni u jinsab fuq il-kura għall-epilessija. B'qalba maqsuma, qalet li qiebsa wisq tara li l-bina qed ibati. Bl-akbar tbatija hija dik għax ma jkunx jista' jesprimi dak li qed iħoss minħabba li ma jitkellimx. Meta xi ħaġa għaddej u jkun irid jesprimi ruħu u l-behavior tiegħu tinbidel, in-nies hemmhekk ħajindunaw għax mhux ħajikkomunika ħajbda jgħajjat jew werżaq jagħmel is-sounds bleħnu. Sara Hili, Francesco ta' 8 snin tispjega li bina għandu d-diżabilità tas cerebral palsy u li għandu diffikultà fil-mobilità u fit-taħdid. Bina jifrustra ruħu meta ħadd ma jkun jista' jifhem dak li għaddej minnu, speċjalment meta jkollu xi uġigħ. Apparti li jkun frustratu, aħna bħala ġenituri nkunu frustrati wkoll għax ma nkunux nafu xi jrid. Eżempju, ċoċata nsemmilek jekk iqum ma jiflaħx, ma jistax jgħidli. Jekk għandu aptit jiekol jew għandu aptit jixrob ma kienx jista' jgħidli. Iċ-chairperson tal-Malta Trust Foundation, Mary Louise Colero Preka, spjegat li f'dawn id-9 snin il-fondazzjoni għenet ħafna tfal b'diżabilità b'diversi servizzi fosthom b'apparat apposta li jiswa madwar 6,000 euro jew aktar li jiġi programmat skont il-ħtiġijiet ta' tfal li jeħduh anke l-iskola biex ikunu jistgħu jikkomunikaw. Francesco u Kaj huma fost il-mijiet ta' tfal li benefikaw minn dan l-apparat. Irridu nassiguraw li ma jkunx hemm tifel jew tifla li nistgħu nissapportjaw b'dat device ħalli jkun jista' jikkomunika tajjeb li nħalluh barra. Allura għandna tfal kollha dawk li aħna diġà qed naħdmu magħhom. Oħrajn li qed naħdmu magħhom u dawk li forsi sallum għadhom ma skoprewx jew ma sarux jafu bid-dib ta' support. Il-Malta Trust Foundation se tagħmel maratona televiżiva nhar is-Sibt li ġej imxandra fuq l-istazzjonijiet ta' Television Malta.